Wara li Edward Cicluna tpoġġa taħt attakkuża brabta ma' serqa tal-isptarijiet, Robert Abela għadu maħa ebda azzjoni fil-konfront tiegħu. Hekk iddikjaraw id-deputati tal-Partit Nazzjonalista Graham Bencini u Jerome Caruana f'konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-kriżi li qed jaffaċċja il-Gvern bħalissa u n-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Prim Ministru. L-eks-Ministru tal-Finanzi mhux talli għadu ma rreżenjax minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali talli qed jinsisti li mhux lest iċedi. Dan ġie żvelat fit-Times of Malta meta ippubblikat messaġġ mibgħut mill-istess Edward Cicluna fejn iddikjara li hu rriżenja biss jekk jinstab ħati ta' reat. Il-Partit Nazzjonalista innota kif Robert Abela għadu maħa l-ebda responsabilità sabiex hu isejjaħ għar-riżenja tiegħu. Aħna qegħdin nistennew li l-Prim Ministru Robert Abela juża l-awtorità tiegħu bħala Prim Ministru biex l-Edward Cicluna jikkonvinċih li għal-ġid ta' pajjiżna Edward Cicluna għandu jirreżenja minnu fih mill-kariga ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali kif ukoll mill-karigi l-oħra li jokkupa. Id-deputati nazzjonalisti insistew illi Edward Cicluna m'għandux rispett lejn is-servizzi finanzjarji, qasam li fuqu jiddependu eluf ta' impjiegi. Huma fakru wkoll kif lura fl-2020 l-istess Edward Cicluna kien kiteb artiklu fil-gazzetta It-Torċa dwar l-etika tal-politiċi, xi ħaġa li hu stess qed imur kontra tagħha. U l-artiklu li nkwotajt iktar minn xarejn ilu hawnhekk waqt konferenza tal-aħbarijiet li qed nerġa' nikkwota llum artikolu li kien kiteb Edward Cicluna fis-sena 2020 dikinhar Ministru tal-Finanzi propju fuq il-gazzetta It-Torċa. Aħna naturalment naqblu ma dak illi kiteb dikinhar Edward Cicluna u qed ninsistu illi bi kliemu stess Edward Cicluna jitlaq minnu fih. Graham Bencini u Jerome Caruana saħqu kif issa qed joħroġ iktar biċ-ċar illi Edward Cicluna qed iżomm postu għal paga biss u kull ġurnata li tgħaddi qiegħed jagħmel ħsara irreparabbli lil pajjiżna. Cicluna mhux l-uniku esponent tal-Partit Laburista li tpoġġa taħt attakkuża minħabba l-iskandlu tal-isptarijiet. Miegħu hemm ukoll Chris Fearn u anke l-eks segretarju permanenti Ronald Mizzi li kellu jirriżenja minn ma' Silvio Xkembri wara li l-istess Ministru għamel żmien twil jiddefendih.